Minkejja li l-Partit Nazzjonalista għaddej b'kampanja biex ikollu kap ġdid, jidher ċar li dak preżenti se jibqa' jħalli t-timbru tiegħu. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista li kienet indirizzata mid-deputati mexxejja Chris Cardona u Chris Fearn. Id-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Chris Cardona sostna li Simon Busuttil irid jagħmilha tal-kap li jassess lil kap il-ġdid. Simon Busuttil irid jibqa' jiddetta l-kap il-ġdid, il-politika li ma rnexxitx, li mexa biha matul dawn l-4 snin li għaddew li hija politika ta' negattività u ta' pessimizmu. L-attakki li qed jagħmel illum anke fuq il-ġudikatura ovvjament mhux lokom f'pajjiż illi fih jisaltan id-dritt, il-liġi u l-ġustizzja. Kummenti li xejn ma qed iħallu effett tajjeb fuq il-kampanja li għaddejja fih dan il-Partit Nazzjonalista. Id-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Parlament Chris Fearn innota li l-partit li jinsab fl-oppożizzjoni għandu ċans li jbiddel lilu nnifsu wara telfa storika. Iżda jidher li ftit li xejn irid joħodha. Jidher li l-Partit Nazzjonalista qed jitlef opportunità li jibdel lilu nnifsu. Ir-riżultat ta' xarejn ilu ma jista' jibdlu ħadd, imma l-inqas li jista' jagħmel il-Partit Nazzjonalista hu li issa reġa' ġarrab telfa elettorali kbira, jinġabar naqra fih innifsu, jagħmel naqra analiżi tal x'wassal għal dik it-telfa u jara kif ħajbdel lilu nnifsu. Dan jidher li ma jridx iseħħ. Fost oħrajn, il-Partit Nazzjonalista ma jridx li jerġa' jsir rapport tat-telfa. Rapport li kieku kellu jsir joħroġ id-difetti kollha ta' Busuttil u l-fatt li kien injorat dak preċedenti. Fearn saħaq li l-Partit Nazzjonalista qed jibqa' jinjora l-messaġġ tal-poplu li warrab għal kollox l-istil negattiv u aggressiv ta' Simon Busuttil b'saħħa storika.